Minkejja ċ-ċokon tiegħu, f'pajjiżna nsibu bosta speċi ta' pjanti. F'din ir-rokna se nlaqgħukom ma' Jeffrey Xiberras li tkellem magħna dwar l-ismijiet li nagħtu lil ħxejjex, ismijiet ikkoloriti daqs il-fjuri nfushom ta' dawn il-pjanti. Rigward l-ispeċi ta' flora li tinkludi wkoll is-siġar, imma l-maġġoranza huma pjanti żgħar jew arbuxelli, għandna madwar il-fuq minn 1000 speċi rikordjati fil-Gżejjer Maltin. Hemm dawk l-400 li ġew introdotti u l-komplement huma endemiċi dawk il-ftit 25 u l-komplement huma indiġeni. Rigward il-nomenklatura, diversi speċi għandhom iktar minn isem wieħed li ġie żviluppat matul is-snin jiddependi wkoll mill-lokalità. Fosthom il-ħaxix Angliża wkoll jissejjaħ qarsu minħabba li għandu toma qarsa hekk. Speċi interessanti li għandhom iktar minn isem wieħed huma li jissejħu bl-Ingliż l-orchids. Bil-Malti uffiċjalment huma l-orkidi, ma fi żmien l-antik kien jissejħulhom jew ħajja u mejta għax torqod fi staġun u fi staġun ieħor jew nkella bajtit il-fenek għax il-basla tagħhom tirriżempla t-testikoli ta' dawn il-kreaturi. Pjanti li ħadu l-isem minn annimal jew minn parti ta' annimal huma diversi. Fosthom pjanta komuni li tikber fix-xitwa ngħidulha siq il-ħamiema. Għax il-fjuri tagħha jixxibu ħafna s-siq ta' ħamiem jew ta' għasfur. Eżempju ieħor ta' pjanta komuni għalkemm bilkemm tidher hija pjanta żgħira jisimha siq il-brimba għax għandha il-fjuri tagħha, x-xibka tal-fjura tixbaħ ħafna is-saqajn tal-brimba. Waħda mill-iktar pjanti li hija komuni però għandha iktar minn isem wieħed hija l-erika. L-erika għandha fuq 5 ismijiet, għalkemm l-isem erika l-iktar li jintuża illum il-ġurnata għandha 5 ismijiet. Satar aħmar, savina, leħiet ix-xieħ, isopu u sintendi l-erika. L-isem jista' jkun jassoċja mal-post fejn tikber il-pjanta. Fosthom il-bjanka tal-irdum. Il-pjanta hija bajda bjanka u tikber fl-irdumijiet. Ukoll hemm is-siġra tal-irmiet, kif ukoll tissejjaħ xeb. X'aktarx fi żmien l-antik kienu jiġbru l-irmiet tagħha biex jaħslu l-ħwejjeġ. Waħda mill-pjanti endemiċi insibu fil-Gżejjer Maltin hija ġiżi ta' Malta li tinstab l-iktar fl-irdumijiet ta' Għawdex u fiċin il-kosta wkoll. Fosthom wieħed mill-postijiet li nistgħu nsibuha hija Dwejra. Di sintendi tikber biss ħdej il-baħar. Pjanta li nsibu komuni fix-xari li hija endemika hija t-tenewt tax-xari bl-Ingliż Maltese spurge. U tikber biss fix-xari fejn hu ġebel mikxuf u biftit ħamrija. Pjanti interessanti li għandhom ambjent partikolari insibu l-pankrazju li tikber biss kważi fil-ramel, fil-aram tar-ramel. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.